L-anzjani bl-erf u l-esperjenza tagħhom jistgħu jkunu aktar u aktar hemm maż-żgħażagħ u l-istess iż-żgħażagħ bl-enerġija u bl-idea ġodda tagħhom jistgħu jagħtu ħafna lill-anzjani tagħna. Dan kien diskuss fil-Parlament hekk kif il-plenarja tlaqgħu membri minn dawn iż-żewġ setturi fis-soċjetà. Fost l-oħrajn, tkellmet id-deputat nazzjonalista, kelliema għall-anzjanità attiva, Marija De Guara, fejn min-naħa tagħha qalet li llum ħafna anzjani qed ibatu s-solitudni għaliex is-soċjetà f'ħajja frenetika u maġla ma jimpurtajiex minnhom għajr meta tasallhom il-pensjoni jew xi bonus. Saħqet kif bidla radikali fit-tessut u l-istrutturi tal-familja wassal għal bidla fir-relazzjoni bejn etajiet differenti fl-istess familji. Indirizza l-plenarja Ryan Kallus, il-kellim tal-oppożizzjoni għaż-żgħażagħ li appella liż-żgħażagħ biex ikunu aktar paċenzjużi mal-anzjani meta jiġu biex jgħallmuhom kif jużaw apparat teknoloġiku ġdid sabiex anki l-anzjani ma jqgħux lura fis-soċjetà. Bl-istess mod, anki d-dar tal-anzjani għandhom ikunu fil-qalba tal-komunitajiet u mhux fl-imwarrab biex tixxejjen din l-esklużjoni u s-solitudni. Din tikkawża problemi ta' saħħa mentali li tolqot anki liż-żgħażagħ b'depressjoni fi żmien ta' solitudni. Caritas Malta li ħadu sehem f'dan id-dibattitu qalu li qed jiġu f'perjodu fejn l-anzjani kull ma jmur qed jiżdiedu, anzjani li qed jagħtu ħafna lill-familji rispettivi tagħhom u qed ikollhom aktar piżijiet finanzjarji. Tkellmu wkoll numru ta' żgħażagħ mill-Kunsill Nazzjonali għaż-Żgħażagħ u membri mill-Kunsill Nazzjonali tal-Anzjani.